Wasal iż-żmien li l-Parlament jagħti rimedju lil ċittadin li jħossu aggravat wara li jkun issemma f'xi diskors fil-Parlament. Dan kien il-messaġġ ewlieni fid-diskors tal-President tal-Kamra tar-Rappreżentanti Anġlu Farrugia f'ċerimonja maħsuba biex tfakkar il-vittmi tas-7 Ġunju. Farrugia sostna li l-fatt li l-Parlament mexa lejn binja ġdida mhuwiex biżżejjed u hemm bżonn ta' iktar bidliet fil-mod kif taħdem din l-ogħla istituzzjoni ta' pajjiżna. Farrugia qal li r-rimedju jrid jingħata mingħajr ma jitnaqqsu d-drittijiet u l-privileġġi li jgawdi membru parlamentari fil-Kamra. Dan għax fi kliem Farrugia dan il-privileġġ qiegħed hemm biex membru parlamentari jkun jista' jitkellem mingħajr biża'. Iżda min-naħa l-oħra jrid ikun assigurat li ma jkunx hemm abbuż minn dan il-privileġġ. Tkellem dwar il-ħtieġa li l-Parlament ikollu t-televiżjoni free to air tiegħu biex tikber it-trasparenza u iktar ċittadini iħossuhom qrib il-ħidma tad-deputati tagħhom. Intant, Anġlu Farrugia ddeskriva s-7 Ġunju bħala dak li fetaħ it-triq għall-istorja parlamentari ta' pajjiżna. Fil-fatt sentejn wara Malta jnatala gvern rappreżentattiv. Għalhekk appella wkoll biex il-monument tas-7 Ġunju ikollu postu fl-akkwata tal-Parlament. Intant il-Prim Ministru Joseph Muscat, il-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil, l-Speaker, il-partiti politiċi u korpi kostitwiti poġġew bukkett fjuri quddiem il-monument. Fost il-bukketti tal-fjuri kien hemm dak ta' Helen Zammit, in-neputija ta' Carmelo Abela, wieħed mill-vittmi f'din il-ġrajja.